Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Għad ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubitna, aħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Li Malik Marija bil-grazzi memlija l-Marejmjak, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-dimbin, saw fissija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubitna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
Il-ħames misteru minn tad-dawl nikkontemplaw meta ċsidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Nimarik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu fl-imkien is-Salve Reġina. Slima lik Sultana, taħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna, slima lik. Lilek ngħid u għaliex aħna niturufnati u li teva, lilek nitniedu aħna u nibku norfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek taħnina, u rina wara dan it-trufnament li Ġesu frott imbierek tal-ġuftijak u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Issirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Nimalik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmjak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. F'kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Alla rwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dawl ta' dejjem dejjem id-drilhom, jistrieħu fil-paċi. Amen. Amen. Tolbu l-litanija. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qatal btana. Missier etern Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina.
warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, isma'na nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisa u malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li l-na għaddejja tijek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti rajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċessjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Min jixtieq jgħin lil knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 241 281. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u anke tad-distanza soċjali. Grazzi u nsellmilkom.